L-ekonomija Maltija mistennija tikber b'7% din is-sena. Il-Bank Ċentrali ta' Malta rreveda tbassir tiegħu għat-tkabbir tal-ġid nazzjonali filwaqt li jara li fit-3 snin li ġejjin it-tkabbir se jkun ta' aktar minn 3.5%. Din ir-reviżjoni ġiet wara li kien tbassar li l-ekonomija Maltija se tikber b'5% minkejja l-isfidi internazzjonali ekonomiċi li qed iħabbtu wiċċhom magħhom il-pajjiżi Ewropej. Din is-sena tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna qabeż dak previst, hekk kif fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-ekonomija Maltija ħadet spinta l quddiem, speċjalment bil-kupru tas-settur turistiku u anke azjendi fl-oqsma diġitali li qed jikbru brata qawwija. Skont l-esperti fil-Bank Ċentrali, il-politika tal-Gvern brabta mas-sussidji tal-enerġija kienu fattur kruċjali għal dawn ir-riżultati tajbin, hekk kif is-sussidji qed iżommu l-inflazzjoni lokali taħt kontroll filwaqt li joħolqu element ta' kompetittività fih dan is-settur privat. Fattur ieħor wara dan it-tkabbir jorbot mal-fatt li matul il-pandemija, il-familji Maltin u Għawċin akkumulaw kważi €1.5 biljon aktar fit-tfaddil u għalhekk minkejja l-inflazzjoni huma f'pożizzjoni li jonfqu parti minn dak li fadlu. Dwar l-inflazzjoni, il-Bank Ċentrali qed ibassar li din mistennija tibqa' tonqos, tant li diġà hemm sinjali li żieda li kien hemm f'ċerti prodotti u servizzi bdiet majna. Dan b'kuntraст tas-sitwazzjoni fl-Unjoni Ewropea fejn qed jiġi mbassar li aktar minn 90% tal-prodotti se jkunu suġġetti għall-inflazzjoni. Iż-żieda fid-domanda tal-familji Maltin u Għawċin hija indikattiva li l-impjiegi se jkomplu jikbru u bekk ikompli jonqos il-qatt. Rigward id-defiċit tal-Gvern id-dam mistenni jonqos għal 3% tal-prodott gross domestiku, filwaqt li d-dejn nazzjonali mistenni jibqgħu stabbli taħt is-60% tal-prodott gross domestiku. Dan it-tbassir mill-Bank Ċentrali ġie wara rapport ieħor mill-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF li b'mod simili wera futur ottimist tal-ekonomija Maltija fi żmien li ġej, filwaqt li ġie notat kif l-irkupru tal-ekonomija Maltija wara l-pandemija kien wieħed b'saħħtu ħafna. Ir-rapport tal-IMF aktar kmieni din il-ġimgħa kkonferma l-pożizzjoni b'saħħitha tal-ekonomija Maltija fejn bassru li din is-sena l-ekonomija se tkun kibret b'6.5%. Ir-rapport jinnota żieda qawwija fir-riżorsi allokati lill-istituzzjonijiet regolatorji kif ukoll il-progress li sar fl-implementazzjoni tar-regolamenti. Dan filwaqt li nnutaw kif fl-aħħar sentejn l-awtoritajiet waslu għal progress fir-riforma tas-sistema ġudizzjarja tal-pajjiż. Ir-rapport jilqgħu wkoll il-ħidma tal-Gvern biex pajjiżna jwettaq it-trasformazzjoni ambjentali u diġitali fis-snin li ġejjin, speċjalment il-pjan ta' rkupru u reżiljenza.